Dan il-gvern jiddistingwi lilu nnifsu mill-fatt li joħroġ il-pożittiv minn negattiv. Għal dan il-Prim Ministru Joseph Muscat meta l-ħadd filgħodu indirizza attività politika fil-qala. Perfetti maħniex u għandna ħafna difetti. Iżda dejjem naraw kif il-problemi inġibuhom f'opportunitajiet. Opportunità li rrifera li għal-Prim Ministru għal pjan fil-qasam tas-saħħa fejn hemm bżonn investiment ta' 200 miljun euro. Ħammorru għand il-privat. U l-privat ħanejdulhom. Tuna entom 200 miljun. Nirranġaw aħna bi fluskom u nibnu sptarijiet ġodda f'pajjiżna. Nikru is-sodot minn għandkom, il-kura għal-Maltin u l-Awċin tibqa' b'xejn, u fejn ikonna is-sodot żejda u ġodda nikkummerċjawhom flimkien għall-barranin biex jiġu Malta u jiġu għawdex iħallsu u jkunu nistgħu naqlaw il-flus flimkien u noħolqu settur ekonomiku ġdid. Dwar il-ftehim mal-Barts Medical School, il-Prim Ministru qal li kollox beda mill-fatt li numru ta' barranin xtaqgħu jieħdu l-kura minn Malta. Imma l-ewwel għażla tagħna fejn ħassir u bdew jgħidulna nagħmluha St. Luke's u nagħmlu hemm u nagħmlu waw. L-ewwel għażla tagħna mhux it-tieni, laqqas it-tielet, l-ewwel għażla tagħna għednielhom aħna ntukom dak li tridu niftehmu basta tiftħu ġewwa għawdex. Fakkar kif l-investiment ta' 200 miljun euro se jsarraf ukoll f'bini ġdid tal-Isptar Għawdex u rinnovar tal-Isptar Salluqa. Il-Prim Ministru qal li dan kollu se joħloq 1200 post ġdid tax-xogħol. L-isfida vera ħatkun illi konna biżejjed żgħażagħ irġiel u nisa Maltin u Awċin illi ikunu jistgħu jitlu b'dal-postijiet tax-xogħol. L-isfida tagħna ħatkun illi fit-3 snin li ġejjin inħajru kemm jista' jkun żgħażagħ tagħna li jidħlu għal vokazzjoni tal-caring professions u tal-medical professions. Fil-qala l-Prim Ministru Muscat raba din ir-riforma ma' dak li ġara fil-qasam tal-enerġija. F'sentejn ħassarna nofs id-dejn li kellha lena Malta, salvajna l-kumpanija, salvajna l-postijiet tax-xogħol, ġibna illi jkun hemm power station ġdida li timbena mhux minn flusna, mhux minn flus il-Maltin u l-Awċin, timbena minn flus il-privat barrani, raħħasna l-kontijiet tad-dawl għall-familji u dis-sena ħarraħsu l-kontijiet tad-dawl għan-negozji. Il-Prim Ministru mela ċara li l-oqsma tas-saħħa u l-enerġija mhumiex l-uniċi fejn rid jara bidliet kbar. Issa xogħolna ħajkun l-infrastruttura tal-pajjiż tittola l fuq. Il-kwalità tat-toroq, il-kwalità tal-infrastruttura dik ħatkun issa l-uġieħ ta' ras il-kbira li jmiss li rridu niffaċċjaw flimkien għax qegħdin nibnu pajjiż illi ħajitla noċċ jew tnejn il fuq fl-iskala ta' dak li mdorrijin nagħmlu.